L-ilma tal-vit tajjeb biex tixorbu. Iva, l-ilma tal-vit huwa tajjeb għax-xorb għaliex qabel ma jasal fil-vit jgħaddi minn ħafna proċessi differenti ta' purifikazzjoni u jkun ikkontrollat kontinwament biex ikun żgurat li jkollu kwalità tajba ħafna. Taf minn fejn jiġi l-ilma tal-vit f'darek? L-ilma tal-vit tagħna huwa fil-fatt taħlita ta' ilma tal-pjan, jiġifieri ilma tax-xita l-iskula fil-blat u ilma baħar imtella minn bjar fondi imħaffra fil-blat tal-Franka madwar il-kosta. L-ilma estratt jiġi ffiltrat taħt pressjoni għolja sabiex jitneħħielu l-melħ. Dan il-proċess jissejjaħ reverse osmosis u jseħħ fi 3 impjanti li għandna madwar Malta, f'Pembroke, Arlapsi u ċ-Ċirkewwa. U dalwar fir-reverse osmosis ġdida li qed tinbena f'ħondoq ir-Rumien Għawdex. L-ilma prodott ikun ippumpjat lejn ir-riservi fejn jitħallat mal-ilma tal-pjan estratt u jkun diżinfettat billi jiżdied ammont minimu ta' klorin, biżżejjed biex joqtol kwalunkwe batterji fl-ilma, iżda baxx biżżejjed biex ma jkollu l-ebda effett fuq saħħitna. Sakemm ikun fir-riservi, jinġabru diversi kampjuni tal-ilma maħżun għall-analiżi fil-laboratorju. La darba jirriżulta li kollox huwa sew, l-ilma li jkun tajjeb għax-xorb jibda triqtu lejn darna. B'mod regolari isiru testijiet fuq kampjuni meħuda f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex sabiex ikun żgurat li l-ilma jibqa' sikur anki fi triqtu lejn l-vit fid-dar. Kif tistgħu taraw hemm ħafna xogħol li jsir wara l-kwinti sabiex l-ilma li jasal fid-djar tagħna jkollu l-kwalità u l-purità neċessarja li jagħmluh tajjeb għax-xorb. Madankollu, Malta għandha l-aktar rata baxxa ta' konsum tal-ilma tal-vit għax-xorb fost il-membri tal-Unjoni Ewropea. Dan mhux għax l-ilma għandu kwalità baxxa, ir-raġuni ewlenija l-konsum baxx tal-ilma għax-xorb hija toma. Din il-kwistjoni qed tkun indirizzata permezz ta' proġett kbir iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bl-isem Towards a Net Zero Impact Utility. Dan ser ikun qed itejjeb il-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma tal-vit b'impatt konsiderevoli fuq it-toma tal-ilma. Il-poplu Malti se jkun qed jibbenefika minn dan il-proġett fuq diversi livelli. L-ilma tal-vit b'toma aħjar għandu jnaqqas l-ammont ta' ilma li jinxtara fil-fliexken tal-plastik. Bekk jitnaqqas l-ammont ta' plastik użat fil-waqt li jitnaqqsu l-ispejjeż għaliex l-ilma tal-vit huwa orħos ħafna mill-ilma tal-fliexkun. Kif qed taraw, billi nieħdu ħsieb u nuru interess f'dan ir-riżors naturali u essenzjali, qed inrawmu f'pajjiżna kuxjenza aktar b'saħħitha dwar l-użu tal-ilma. Għal aktar informazzjoni, żur ilma.org.mt. L-ilma, ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.